Fid-dawl tal-aħħar żviluppi dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u ċar li l-Gvern ma wettaqx dmiru sewwa la qabel il-qtil biex jipprevenih u lanqas wara biex jinvestigah sewwa u jsib min qabbad dan il-qtil. Għaldaqstant l-oppożizzjoni qed issejjaħ sabiex il-Gvern iwaqqaf kummissjoni speċjali awtonoma u indipendenti dwar dan il-qtil li ma kummissjoni tkun tgawdi l-fiduċja wiesa fil-pajjiż. F'istarrija firmata mill-kap tal-Oppożizzjoni u kelliem għall-Ġustizzja Delija, il-Partit Nazzjonalista qal li fost l-aħħar żviluppi hemm il-kundanna tal-Qorti Kostituzzjonali għal mod kif tmexxiet l-investigazzjoni dwar dan il-qtil bl-involviment tar-raġel ta' Ministru tal-Gvern. L-ammissjoni li għamel fil-Parlament il-Ministru Cardona li għandu qrubija ma' wieħed mill-akkużati bil-qtil u li kien f'bachelor's party miegħu u ir-rivelazzjonijiet fil-medja Taljana li Cardona rċieva telefonata mingħand l-istess persuna li eżatt wara ċemplet lil wieħed mill-akkużati bil-qtil. Delija qal din il-Kummissjoni Speċjali għandha tidentifika n-nuqqasijiet li seħħew fil-protezzjoni li l-Gvern kellu jagħti lill-ġurnalista maqtula u baqa' ma tgħix. Tistħarreġ kienu jafu l-awtoritajiet dwar movimenti li kienu qed iseħħu u li setgħu jindikaw teddida għal ħajja ta' Daphne Caruana Galizia u tinvestiga jekk l-awtoritajiet naqsux milli jaġixxu tempestivament fid-dawl ta' dak li kienu jafu biex jipproteġu ħajjet il-ġurnalista qabel inqatlet. U fakkar li apparti l-protezzjoni li messa ingħatat lill-ġurnalista qabel inqatlet, sena mill-qtil tagħha qatt mhux identifikat il-mandant li qabbad li tinqatel. Din hija ħaġa gravi u ta' import politiku kbir f'dan il-każ, sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Għalhekk l-Oppożizzjoni qed titlob lill-Gvern jgħid ċar x'għamel u x'għadu qed jagħmel il-Korp tal-Pulizija biex isib il-mandant li qabbad dan il-qtil. Ineħħi l-Kummissarju tal-Pulizija preżenti li ġie kkundannat mill-qorti għall-investigazzjoni mdardra bl-involviment tar-raġel ta' Ministru u li evidentement għandu jkun taħt investigazzjoni tal-Kummissjoni Speċjali u jaħtar Kummissarju tal-Pulizija serju li anki jekk tard jibda jidderiġi b'indipendenza it-tiftix u l-qbit tal-mandant li qabbad dan il-qtil.